Bħalissa huwa żmien iqtuħ ta' prodott agrikolu li nsibuh f'ħafna riċetti u li skont l-esperti mediċi joffri numru ta' benefiċċji għas-saħħa. Saħansitra jingħad li l-konsum tat-tadam jista' jgħin kontra l-kawżi tal-kanċer, inkluż dak tal-prostata u tal-kolorektum. Inaqqas ukoll il-pressjoni tad-demm, isaħħaħ il-qalb u l-ġilda fil-waqt li jgħin fit-tqala u f'każijiet ta' depressjoni. Biex jasal sa fuq il-mejda tal-konsumatur, f'dawn il-ġimgħat sħan il-bidwi Malti jgħaddi sigħat fir-raba jaħsad dak li jkun indokra għal diversi xhur. John Macro, wieħed mill-produtturi ewlenin tat-tadam f'pajjiżna, spjega kif minkejja li huma ftit il-kumpaniji Maltin tat-tadam fis-sena jkun prodott ammont sostanzjali ta' tadam. F'Malta u Għawdex hawn 3 fabbriki li jipproċessaw it-tadam u kollha kemm aħna nipproċessaw madwar 10,000 tunnellata fis-sena. Waqt żjara lis segretarju parlamentari Rodrigaldes għamel fl-Eliqi u l-fabbrika ta' Magro Brothers, irrimarka kif il-gvern jinsab impenjat li jkompli jikkonsolida din l-industrija li timpjega numru ta' nies. Żied li dan se jkun qed isir grazzi għal negozjati li saru mal-Unjoni Ewropea u li waslu għal sussidju ta' 900,000 euro fis-sena għat ħaddim tal-industrija tat-tadam. B'dan l-ammont ta' sussidju, il-bdiewa għandhom ċertu garanziji biex il-wiċċ tat-tadam ikompli jikber fil-gżejjer tagħna. Dan għandu jgħin biex il-prodott tat-tadam Malti jitjib f'termini ta' kwantità mingħajr ma jitlef il-kwalità tiegħu.